Ikomplu jikbru dubji dwar il-kumpanija segreta e-Grant dan wara li fil-PAC Keach Cambry għamel dikjerazzjonijiet li komplu jqajmu aktar domandi, speċjalment meta qal il-kumpanija e-Grant ma użaħħiex mingħajr ma qal għal min kien qed jirreferi. Kulħadd jaf li meta ħadtu. E-Grant meta ħadt? Meta ħadt. Mal-aħħar darba qed lek ma tafx ta' minn hi mhux meta ħadt. Jien staqsejtek l-aħħar darba tafx ta' minn hi e-Grant u inti qed li ma nafx, issa llum qed tgħid li meta ħadt. Biex tkun konsistenti għalik ta'. Ħan nispjegalek. Sorry, konsistenti kien ħan jispjegalek. Spjegalek għalek jispjega. Jien qed lek ma nafx l-e-Grant bil-forsi ta' xi ħadd. Meta rreġistraw aneksja bil-forsi ta' xi ħadd hemm ma ntużarx. Issek li meta ħadd. Ma teħadd u hekk ma żgħixx mhux meta ħadd. Din l-istqarrija hija konferma li xi ħadd qrib ta' X'Kembri kien fetaħ il-kumpanija segreta e-Grant iżda ma minx użu minnha u għalhekk il-mistoqsija naturali hi għal min irrefera Keach Cambry fix-xhieda tiegħu fil-PAC. Intant meta X'Kembri ħassu daru mal-ħajt fil-PAC bid-domandi li sarulu mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista u nfex fattak dirett fuqhom. U domandi mhux jiena, mhux il-kollega. Permetti li dottore l-eżaminazzjoni u taf daqsijat issir li x-xutt tiegħek. Alright, id-domandi jsiru minn hawnhekk. Id-domandi jsiru minn hawnhekk. Fix-xhieda tiegħu Keach Cambry qal ukoll li ma jafx meta nfetħet il-kumpanija tiegħu fil-Panama, iżda għalkemm għalhekk dokumenti uffiċjali juru biċ-ċar li l-kumpanija Tilgate nfetħet fis-16 ta' Ġunju tal-2015 u l-istess dokument kien iffirmat minn X'Kembri innifsu.